church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Inkomplu dil-mixja sabiħa u għażiża li qed nagħmlu f'dan l-Avvent. Jew nħallu l-kelma tal-mulej u anki t-talbiet li nisimgħu waqt il-quddiesa jkomplu idaħluna f'dan l-ispiritu ta' preparazzjoni, ta' għoża u li bil-mod il-mod nimmeditaw iktar fil-fond il-valuri li joħorġu mill-grotta ta' Betlem. Dak li għallimna Alla tagħna li sar wieħed minna sar bniedem bħalna. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li ħlaqt il-bniedem u fdejtu. Inti rid li ibnek isir bniedem minnhom li baqa' dejjem verġni. Fil-ħnina tiegħek il-qattalb tagħna biex ibnek il-waħdin li sar bniedem bħalna jagħtina sehem fin-natura tiegħu ta' Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakobb sejjaħ lil uliedu u qalilhom: Inġabru u isimgħu ulied Ġakobb, għatu widen lill-Iżrael missierkom. Ġuda, int lilek ifaħruk ħutek, idek fuq ras l-edewwa tiegħek u quddiemek imilu ulied missierek. Int ferħ tal-jun, o Ġuda, inti ibni mill-priża tiela, bħal il-jun imkennen mimdut bħal mart l-jun, min se jqajmek? Ix-xettru minn id Ġuda ma jitneħħiex u l-ħatar minn bejn riġlejh sakemm iġibulu l-ħaraġ u minnu il-ġnus jisimgħu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek flimkien. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Jinżel mill-muntanji s-slim lill-poplu, tinżel mill-għoljiet il-ġustizzja. U jħares id-dritt tal-imsejknin tal-poplu, isalva il-fqajrin flimkien. Tħaddar fiemu il-ġustizzja u s-slim. Tħaddar fiemu l-ġustizzja u slim kotran sa ma jintemm il-qamar.
Isaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf fl-art flimkien tħaddar f'iemu il-ġustizzja u slim. Ismu jibqa' jissemma l dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbir kull ġnus kollha tal-art, il-popli kollha isejħulu ħieni flimkien tħaddar f'iemu il-ġustizzja u slim. O erf tal-oli li tqassam kollox bil-qawwa u l-ħlewwa, ejja għallimna triq il-għaqal. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Il-bidu tal-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ktib in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak. Iżak nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu. Ġuda nissel lil Fares u lil Zarah min Tamar. Fares nissel lil Hesron. Hesron nissel lil Aram. Aram nissel lil Aminadab. Aminadab nissel lil Naħson. Naħson nissel lil Salmon. Salmon nissel lil Boaz min Rahab. Boaz nissel lil Obed min Rut. Obed nissel lil Ġesse. Ġesse nissel lil David is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija. Salamun nissel lil Roboam. Roboam nissel lil Abija. Abija nissel lil Asa. Asa nissel lil Ġosafat. Ġosafat nissel lil Ġoram. Ġoram nissel lil Uzzija. Uzzija nissel lil Ġotam. Ġotam nissel lil Ahas. Ahas nissel lil Heżekija. Heżekija nissel lil Manassi. Manassi nissel lil Amon. Amon nissel lil Ġożija. Ġożija nissel lil Ġekonija u lil Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babilonja. Wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Salatjel. Salatjel nissel lil Zorobabel. Zorobabel nissel lil Abihud. Abihud nissel lil Eljakim. Eljakim nissel lil Azor. Azor nissel lil Sadok. Sadok nissel lil Akim. Akim nissel lil Elihud. Elihud nissel lil Eliazar. Eliazar nissel lil Mattan. Mattan nissel lil Ġakob. Ġakob nissel lil Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. Mela n-nisel kollu kien minn Abram sa David 14 il-nisel. Minn David sal-eżilju ta' Babilonja 14 il-nisel. U mill-eżilju ta' Babilonja sal-Messija 14 il-nisel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dawn l-erbat li niċċelebra l-Ewkaristija magħkom, kont qed impoġġi għar-riflessjoni tagħkom kelmiet. 15 ilu fl-ewwel erba tal-Avvent. Poġġejt qudiemkom il-kelmiet għoża, fejqan u abbundanza. Kien meta Ġesu kien qed ifejjaq il-morda u anke tema folla kbira ta' nies, mela għoża, fejqan u abbundanza. L-erba li għadda poġġejt qudiemkom 3 kelmiet oħra r-riflessjoni tagħna fl-Avvent. Kenna l-Vanġelu ta' meta Ġesu qalilna ejjew għandi intom il-koll tinsabu maħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Il-kelmiet li proponejt huma fittex, tgħallem u strieħ fil-mulej.
Illum fid-dawl ta' din il-silta li għadna kemm smajna issa, impoġġu qudiemkom daw 3 frażijiet. L-istorja umana mela tal-bnedmin, it-tieni qaddisin u midinbin, u t-tielet il-fedeltà ta' Alla. Smajna l-ftuħ tal-Evanġelju skont San Mattew. Hija lista ta' ismijiet, lista twila ta' ismijiet li qegħdin jirrakkontaw kif ġie il-Messija. L-Evanġelista Mattew fil-bidu ta' dan l-Evanġelju tiegħu xtaq ukoll jibda mela bil-Ġenesi, bħalma jibda t-Testament il-Qadim, anki l-kelma li juża hawnhekk fl-oriġinal hekk tfisser ktieb in-nisel, mela huwa l-Ġenesi ta' Ġesu. Mela bħalma hemm il-Ġenesi fit-Testament il-Qadim għandna il-Ġenesi tal-Messija. M'għandhomx għax ifixkluna daw il-ħafna smijiet kollha. Hija biċċa xogħol straordinarja, biċċa xogħol ta' simetrija u ta' kapaċità tal-Evanġelista biex juri l-armonija u l-kontroll providenzjali u assolut ta' Alla fuq l-istorja tal-umanità, bit-tajjeb u l-ħażin kollu tagħha. Mela xejn ma jaħrab minn idejn Alla u kollox jagħmel parti mill-pjan divin tiegħu. L-ismijiet kollha li smajna ħafna ismijiet, aħna ngħidu ir-razza u r-radika. L-ismijiet imsemmija mhumiex lista ta' qaddisin, iżda nies ta' kull xorta u ta' kull tip. F'din lista għandna nies qaddisin u anki ta' midinbin. Nies li kellhom rieda tajba u oħrajn li m'għamlux ħlief ħsara. Nies ta' popolarità. Kemm min kien popolari ħafna u ismijiet oħrajn ta' nies li ma nafux sewwa sew min huma. B'dan kollu Alla kien u hu kapaċi jikteb dritt fuq il-linji mawġa tagħna l-bnedmin, il-linji mawġa tal-istorja. U meta ra li il-milja ta' żmien wasal, Alla bagħat lill-ibnu minn din il-familja, minn din ir-razza, minn dan l-arblu tar-razza li kien parti mill-providenza ta' Alla ippermetta li jkun hemm minn kollox, kif qegħdin naraw. Nies tajbin, nies inqas tajbin, nies midinbin, għax Alla sar wieħed minna u jitħallat mal-umanità tagħna u li m'għandu ġnub. Alla sa jwassal lil kull wieħed u waħda minna lejn dak il-pjan divin li ħejja għal kull individwu. M'hemm xejn f'ħajtek lanqas l-aktar ħaġa li ddejqek li Alla mhux se jinqeda biha biex iwasslek biex tilħaq biex tiskopri u tiżviluppa il-potenzjal li hemm fik, il-ħila tiegħek, it-tajjeb li hemm fik. Għalhekk illum aħna nimmeditaw din is-silta tal-arblu tar-razza ta' Ġesu f'dan l-ewwel jum speċjali li nsejħulhom dawn il-jiem il-ferji privileġjati tal-Avvent mill-lum sa 23 ta' Diċembru. Għandna storja umana u għala daħal fl-istorja umana tagħna l-bnedmin dak li jurina l-Evanġelista f'dil kidba imnebħa tiegħu u għandna qaddisin u midinbin. U hekk nifhmu li anke jekk aħna midinbin imma wkoll il-mulejn sejħilna biex inkunu qaddisin. U fuq kollox tispikka il-fedeltà ta' Alla. Irrifletti fuq dan u kompli dil-mixja sabiħa u għażiża tal-Avvent. Ftakar li Alla jaf bik, Alla jieħu ħsiebek, Alla għandu pjan biex inti bħal dawn nies kollha li smajna tiżviluppa il-potenzjal tiegħek. It-tajjeb li hemm fik joħroġ biex int tagħmel il-ġid. Jifirħu smewwiet u titenna l-art għaliex Alla tagħna ġej biex isalva l-fqajrin tiegħu. Bil-ferħ tan-nies ġusti li stennew il-miġja tiegħu inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna filwaqt li ntennu wara kull talba ejja salvana mulej. Ejja salvana mulej. Għall-Knisja
biex ikollha l-kuraġġ li twarrab is-sigurtà u l-għana li jxekkluha fix-xhieda li tagħti għal ibnek Ġesu il-feddej tal-fqajrin. Nitolbu Ejja salvana mulej. Nitolbu l-poplu ludi li lilu saw il-wediet u l-patt tas-salvazzjoni biex jasal għall-arfin tal-verità sħiħa tal-bxara messjanika tiegħek. Nitolbu Ejja salvana mulej. Għal-bnedmin li jsofru inġustizzja u moħqrija biex jiġu rispettati d-dinjità u drittijiet tagħhom. Nitolbu Ejja salvana mulej. Għalina biex nikbru fil-fidi li waħedha tista' tiġġustifikana quddiemek li ġej biex issalvana. Nitolbu Ejja salvana mulej. O Erf li ġej mill-aktar għoli u li tmexxi kollox bil-qawwa u tjiba tiegħek. Ejja biex tallimna t-triq tal-ħajja ta' dejjem, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qaddes mulej l-offerti tal-Knisja tiegħek u għatina li b'dawn il-misteri qaddisa ikun jistħoqilna nitwettqu b'ħobbs is-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om verġ nistennitu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni miħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem f'idejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Dan hu Ġesu, l-Immanuel, Alla magħna,
danu li neħi dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi, Sinjur Alla. U aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Issa li tqarbilna bikel is-sema, nitolbuk o Alla li tista' kollox biex timlina bix-xewqa li quddiem Kristu ibnek li ġej inkunu niddu bħal imsiebaħ kollha dawl mixawla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Kont se tqatta' dal-miliet waħdek. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir fil-kurja tal-Arċisqof. Ingħaqad magħna ċemplinna. Minn żmien il-Covid ngħidlek fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet
beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, min-nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro jivarja skont jekk hux platt ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal mhu l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Peress li qegħdin fin-novena tal-miliet ħa nikkonsidraw illum għalkemm huwa l-erba' il-misteri tal-ferħ. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabbuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Oħanina
o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mittama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' d-deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tallat neħit nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf tallat neħit nubiet tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. ħaruf tallat neħit nubiet tad-dinja. Ħen għalina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult.
Mqaddex Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ l-urus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.